Pajjiżna jista' jkun l-ewwel stat membru tal-Unjoni Ewropea li jdaħħal ir-right to disconnect għal ħaddiema kollha. Dan qalu l-membru parlamentari Ewropew tal-Partit Laburista Eliksa Ġus-Saliba jumej wara li ġie approvat dan id-dritt maġġoranza b'saħħitha fil-Parlament Ewropew. Dan id-dritt ifisser li l-ħaddiema jkollhom id-dritt li ma jwiġbux għall-emails u l-messaġġi tax-xogħol waqt il-ħin liberu tagħhom. Għal Ġus-Saliba qal li qabel l-approvazzjoni mill-Parlament Ewropew, il-Gvern Malti kien diġà jaħdem sabiex idaħħal dan id-dritt lill-ħaddiema kollha. Tiġaħa l-inizjattiva qabel kien dan il-vot b'saħħtu illi nibdew id-diskussjonijiet mal-imsieħba soċjali sabiex il-ħaddiema Maltin u Għawċin ikunu l-ewwel ħaddiema fl-Unjoni Ewropea li jgawdu minn dan id-dritt fundamentali u fl-aħħar mill-aħħar nipproteġu s-saħħa fiżika, s-saħħa mentali tagħhom u nerġgħu nagħtuhom id-dritt sħiħ illi l-ħin tal-mistrieħ tagħhom, il-bilanċ bejn il-ħin tax-xogħol tagħhom insaħħuh. Il-pass li jmiss huwa li r-rapport imur quddiem il-Kummissjoni Ewropea biex dan id-dritt fundamentali tal-ħaddiema ikun diskuss mal-imsieħba soċjali. Il-General Workers Union u l-Union ħaddiema maqudin kienu preżenti għal din il-konferenza tal-aħbarijiet u saħqu li dan id-dritt huwa kruċjali l-ħaddiema kollha. Hawn saħqu wkoll fuq il-bilanċ fil-ħin bejn il-ħajja privata u x-xogħol. Huma nnutaw ukoll kif statistika tal-NSO turi kif is-sena li għaddiet kważi nofs il-ħaddiema Maltin qalu li jiġu kuntattjati fuq kwistjonijiet ta' xogħol anke wara l-ħin.